Lina Refalo, il-mara taċ-chairperson ta' Heritage Malta u l-eks Ministru għal-Għawdex Anton Refalo applikat sabiex tibni butik hotel b'7 tikmamar f'Art ODZ fil-Qala. Fi storja żvelata minn Newsbook ħareġ fid-der li medda ta' art fiż-żona magħrufa aħjar bħala tal-Malvi sar taqlib sħiħ u minn art rurali l-awtorità tal-ippjanar qed tifli applikazzjoni għall-lukanda. Għalkemm l-applikazzjoni hija tal-mara tal-eks Ministru kien Anton Refalo stess li japplika l-ewwel darba lura fl-2001 sabiex jiżviluppa ż-żewġ tikmajjar modesti li hemm preżentament. Fl-applikazzjoni qed jiġi mitlub sabiex din il-binja tinbidel f'lukanda ta' żewġ jew 3 stilel b'saħansitra wine cellar far naturali. Filwaqt li sabiex l-applikant jopera lukanda għandu bżonn il-permessi kollha meħtieġa mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu dawn mhumiex mitluba mill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex joħroġ il-permess ta' żvilupp.